Il-wirja suadade tirrapreżenta l-modija ta' Gabriel Buttigieg mill-espressjoniżmu għal stil aktar simboliku u allegoriku. Din il-wirja tesplora x-xenqa għal dak li huwa nieqes minn ħajjitna. Infatti, il-kelma suadade tirriferi għal preżenza tal-assenza, sentiment li Buttigieg jesplora bil-win vivaċi minkejja t-toqol tiegħu. L-art fil-familja kellu influenza żgur fuqi, għal-raġuni li meta kont żgħir kont nara ħafna mill-kolba ta' missieri jiġru l-hemm u l-hawn, kont nara jaħdem ukoll. Kont nistaqsih mistoqsijiet fuqhom, però ma kontx ovvjament nifhmhom daqshekk at the stage. Iżjed kemm bdejt nikber iżjed bdejt nirrealizza li inqalb ħafna lejh bil-mod kif naħseb, issa x-ġenetika x'hekk x-influenza tiegħu diretta ma nafx. Però l-eżistenza, l-eżistenzjalizmu dejjem kien xi ħaġa li fix-xogħol dejjem ġibitni. Il-figurattiv nibqa' nuża bħala simbolu biex jien nirrappreżenta ċertu temi ta' x'jagħmluna umani. Iżjed kemm qed nikber iżjed ix-xogħol qed joħroġ minn postijiet skuri, ma nafx jiġix awtomatika dik minħabba ċertu innoċenza li iżjed kemm tikber iżjed tibda titlef. Però fl-istess ħin il-prodott dejjem inħobb nagħmlu vivaċi. Il-prodott at first glance inħobb li jkun sabiħ. Però minn ġewwa kulħadd iħoss ċertu intensità fih. U naħseb dan il-kontrast ukoll ġie ispirat ħafna mix-xogħol ta' missieri għax alla volja ta' madħamel missieri ta' titem bħal mewt, bħal xjuħija, bħal menopawżi. Xorta waħda jħloq ta' sens humoristiku li fuq level, fuq l-ewwel level wieħed forsi ma jobsorx li x-xogħol ikun daqshekk skur. Inħossni artist produttiv ħafna x'nemmen ħafna fid-disċiplina fej ma nistax nifhem kif ċertu nies jaħdmu kultant u fis-sens jiena hija din natura tiegħi li nkun daqshekk prolifiku tant kemm nara żvilupp minn pittura l-oħra. Il-kobor kif qed taraf din l-eżibizzjoni nħobba immens għax inħoss li tagħti ċertu impatt u dak li jkun iddaħlu f'ċertu atmosfera. Disċiplina hija importanti għax tant kemm fil-proċess li qed titgħallem. Tant tkun qed tirrifletti u taħseb minn waħda x'se tagħmel għall-oħra. Li jeħe, fis-sens jiena din l-exhibition, apparti l-istudju li kollu tal-università, kont inqum kuljum immur naħdem u ħafna darba ma kontx inkun sodisfatt. Kelli naħdem f'seri għal dan l-ispazju fejn il-kmamor huma waqshom minn f'seri fejn għandi xogħol ħafna iżjed reali, xogħol ħafna iżjed fuq l-element ta' fantażija, xogħol mitoloġiku, xogħol forsi daqsxejn iżjed spiritwali. Allura kelli ndedika ħafna ħin biex naħseb u naqsam il-kmamor kif suppost. Meta ma nkunx qed naħdem l-eżistenzjalizmu hija d-dinatura ġo fija jinħass ħafna fix-xogħol anke min ilu jiffollowja xogħli mill-bidu jara żvilupp li ħin kollu nistaqsi what makes us human. Ħafna drabi għandu element deterministiku, ħafna jidher xogħol sesswali ħafna kif fil-veri tagħu. Inħobb nuri il-kuntrast tagħha ta' nuqqas ta' valur lillum il-ġurnata nħoss kemm is-sess kważi kważi u artifiċjali, kemm aħna we are driven constantly by certain energies unconsciously. Però f'din l-exhibition ħadd pass il-qudiem għax qed tirnabbi ċertu opinjoni daqsxejn iżjed holistika. Fejn anke tematikament ċertu spiritwalità u ċertu serenità tiġbidni immens, ċertu kalma fix-xogħol. Tematikament żviluppajtu ġifieri kif kont qed nitkellem qabel dak l-element skur baqa' u progressa, però mbagħad viżwalment xtaq xi ħaġa iżjed kalma. Qabel xogħol kien splussiv ħafna, kien hemm ħxuna ta' żeba, kien ħafna iżjed espressjonist, però f'dan iffukajt ħafna fuq il-kompożizzjoni, fuq in-narrattiva, fejn jien kont letteralment inħażeż iżin is-snit tifel qed inħażeż fuq karta, u mbagħad l-istess bħal tifel nimla bil-kulur. Kelli dak l-approach. Imma l-end product xaqtu li jkun xi ħaġa kalma. Min u mbagħad jixtieq jidħol fil-faxli jew jirrealizza li mhux kalm daqs kemm jidher.
Il-referenzi jmorru lura anke se eżempju jien meta kont sar kien jaffaxxinawni l-vażuni tal-Griegi dawk l-illustrations narrattivi jishom ġerni kienu jaġbuni immens. Dik iċ-ċertu flatness, kważi eleganza bil-gold u dak il-blu. Osa llum il-ġurnata Alex Katz li huwa artist kontemporanju Amerikan fejn jagħmel dan ħafna flatness kbar. Iġvi referenzi jmorru lura luf ta' snin sanke eżempju l-portraits tal-mummies jisperawni immens. Sawdade da Palazzo della Sal bdiet fit-8 ta' Novembru u għandha sa' 29 ta' Novembru għaddejja.